ħabib, inselmilkom u nistidinkom għal-video ħirmin tiegħi. Il-magic li għandi għalikom illum huwa ħanipprova nżomm tazza fuq platt, tajjeb, mela, ġifieri nipprova nżomma ma taqax, mela. Għandi hawnhekk hawn platt, taraw il-platt ma fiex triks xi xejn, platt normali. U dan, din importanti li tkun tal-plastik mhux taħġiġ, speċjalment li jippruvaw ħitfall. Għax jekk għallas għattaqam ħajweġġu u jintlew bliġiċ għallas għattu jispiċċaw ħażin. Mela, tazza importanti tal-plastik, dan għax jekk tal-plastik imma jkun jiġi ma jkunx ħajkun hemm bħal speċi xi problemi, imma di importanti tkun tal-plastik. Qed naġrejdilkom għal ġid tagħkom biex min jagħmlu ma rridx li jweġġa tajjeb mela. Kif qed taraw għandi x'isimu tajjeb issa jien ħanipprova nibbilanċja it-tazza fuq il-ċismu. Għan għaraw taċi, naqra mux ċaq faċi. Taraw bi, para. Taraw. U. Il-plat ma u xej fuq wara. Nispera li il-video li kelli għalikom iġobkom, ifimni, tittiblanċi għax daq diffiċli, mux għadamlu mill-lew, rajtu għana doħna, rankaj, ma bħax puġġejtu, o weħel, jiso għemxin kolla, t-tuqot t-tilab. Imma jistaj sidda l-meġiħi bieħu, ok? Nispira l-ġobkom u narakom għal-video ħermin tijaj. Ftakru, din, plastik u mux ġiġ. U din, jek ħajmu jitfall ħirun plastik tarġa, ok? Mela, nirringrazzjakom tal-rajtu l-video u narakom għal-darbohra. Ciao!